27 immigranti jinsabu miżmuma mill-Pulizija wara li kienu involuti f'rewwixta fiċ-ċentru ta' Al-Safi. Fil-konfużjoni li nqalet ħarbu wkoll 5 immigranti li madankollu ġew arrestati ftit tal-ħin wara. Dawn l-irvellijiet ikomplu fuq dawk li bdew ftit tal-jiem u li kienu waslu biex qatt ta' immigranti jiġu trasferiti minn ħalfar għal Al-Safi. L-aħħar irvellijiet eskalaw il-ġimgħa l-ħabta ta' satejn ta' filgħodu bl-uffiċjali ta' dan iċ-ċentru jkollhom jitolbu l-assistenza tal-Pulizija u tal-Forzi Armati ta' Malta. Fil-fatt qatt ta' uffiċjali tal-Pulizija tad-Distrett flimkien ma' oħrajn tar-Rapid Intervention Unit u tal-Special Intervention Unit kif ukoll membri tal-AFM waslu fil-post biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni li kienet bdiet tiddeterjora b'immigranti jagħmlu ħsarat u jitfgħu ġebel fid-direzzjoni tal-ħaddiema tal-istess ċentru. Waqt l-operazzjoni 7 pulizija sofrew ġrieħi u kellhom jingħataw l-ewwel għajnuna, bit-tnejn minnhom saħansitra jkollhom jittieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura. Dan wara li kienu aggrediti mill-immigranti. L-investigazzjonijiet li sabu li l-5 immigranti li kienu ħarbu u li nqabdu ftit wara kien irnexxielhom jaħarbu wara li kienu ħebbew għall-uffiċjal tas-servizzi ta' detenzjoni b'ġebel u ħadid. Immigrant minnhom ukoll sofra xi ġrieħi wara li uffiċjal tas-sigurtà ta' kumpanija privata allegatament spara leħ b'senter li kellu fil-vettura tiegħu meta l-immigrant kien qed jaħrab. L-immigrant ittieħed immedjatament l-isptar fejn instab li kien sofra ġrieħ ħfief fil-waqt li l-uffiċjal qed jinżamm il-Pulizija għal aktar investigazzjonijiet. Intant fil-post kellhom jistejħu wkoll membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jintfew nirien li kienu tqabdu. Il-Maġistrat tal-Ansa Doreen Clark ħatret inkjesta fil-waqt li dawk li kienu l-moħħ wara din ir-rewwixta mistennija jitresqu l-qorti fil-jiem li ġejjin.